Spiċċajna kollu tort ta' żieda fil-popolazzjoni jeħtieġ soluzzjoni mhux sew li jibgħat il-Malti tal-biki. Dawn huma biss ftit mill-barax ta' kummenti li deru fuq il-midja soċjali wara li dan l-istazzjon żvela dak li għaddej fid-Dipartiment tal-Ostetrija u l-Ġinekoloġija fejn il-Gvern biddel il-proċeduri minħabba nuqqas kbir ta' spazju kaġun tal-esplużjoni fil-popolazzjoni. Fi stqarrija maħruġa tard l-erba' filgħaxija l-Gvern baqa' ma ċaħadx din l-aħbar żvelata minn Net News dwar is-sitwazzjoni tan-nisa tqal qed jintbagħtu d-dar, sitwazzjoni qed toħloq stress għal diversi koppji, speċjalment l-ommijiet infushom. Buħud minn dawn in-nisa jaqsmu ma' dan l-istazzjon l-esperjenza li għaddew minnha. Mara partikolari kitbet hekk. L-istaff ninżalhom il-kappell jaħdmu bla waqfien bilkemm ilaħqu msieken bla nifs. Batuna darbtejn id-dar għax ma kienx hemm sodot. Qalbi tertqu ili, spjegat din l-om fuq Facebook. Fil-waqt li oħrajn irreaġixxew billi qalu fiex ġejna lanqas sodot għalina l-Maltin. Normalment l-ommijiet li jkunu waslu fit-tmiem mitqala tagħhom jidħlu l-isptar ġurnata qabel it-twelid u jagħmlu t-testijiet kollha neċessarji, apparti li ssir osservazzjoni fuq it-tarbija, iżda issa dawk in-nisa illi ma jbatux minn kundizzjoni bħal dijabete u pressjoni għolja fost l-oħrajn qed jintbagħtu lura d-dar sabiex imbagħad l-għada imorru l-isptar għall-intervent. Xi ħaġa li qabel ma kienx tiġri għaliex il-mara kienet tinżamm l-isptar taħt għajnejn il-wiebel u t-tobba. Fl-istqarrija l-Gvern qal li l-isptar Mater Dei qed isegwi prattiċi adottati minn sptarijiet Ewropej u Ingliżi u li mhix tiġi kompromessa s-saħħa jew is-sigurtà tal-pazjenti, għalkemm fl-ebda ħin ma ċaħat illi din il-prattika inbidlet fl-aħħar ġimgħat u qed tkun ta' detriment fuq in-nisa li jkunu qed jistennew tarbija. Il-Gvern qed jinsisti li baqa' jimxi bl-aktar mod professjonali u fil-parametri ta' prattiċi internazzjonali. Iżda l-koppji illi għaddew minn din l-esperjenza jaħsbuha mod ieħor. Intant wara li ħarġet din l-istorja tkellmu magħna anke diversi midwives illi spjegaw kif id-Dipartiment tal-Ostetrija u l-Ġinekoloġija hemm nuqqas kbir ta' ħaddiema għallulna wkoll li l-pressjoni fuqhom saret insapportabbli u għalkemm jagħtu l-100% xorta mhux ilaħqu fil-maġġoranza tal-każi minħabba l-ammonti kbar ta' nisa illi jridu jassistu kaġun ta' żieda fil-popolazzjoni.